Ninsabu f'xifer ta' rivoluzzjoni industrijali oħra, dik tal-intelligenza artifiċjali. Kull rivoluzzjoni qed taġġel aktar minn dik ta' qabilha u dan hu vjaġġ li jippreżenta opportunitajiet kbar iżda anki sfidi. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta indirizza konferenza nazzjonali organizzata mid-Dipartiment tal-Impjiegi u Relazzjonijiet Industrijali bit-tema Il-futur tax-xogħol bitħejja l-Konferenza Internazzjonali tax-xogħol tal-ILO li din is-sena qed tfakkar il-100 anniversarju mit-twaqqif tagħha. Adrian Delija qal li dan hu taqlib drastiku li se jaffettwa ġenerazzjonijiet futuri, tip ta' xogħlijiet u attitudnijiet tal-ħaddiema. Dawn joffru sfidi għal dak li għandu x'jaqsam ma' edukazzjoni, riċerka, l-infrastruttura u l-kultura tagħna bħala poplu. Fl-istess waqt, kompla Adrian Delija, irridu jiġu indirizzati l-isfidi tal-preżent, fosthom dik dwar in-nefqa tal-ħaddiema fejn għalkemm il-paga minima żdiedet, is-saħħa tal-infiq naqset għal 64% tal-ħaddiema. Vera, il-gvern qed jagħmel parti tiegħu biex ikun hemm l-għoli fiżiku tal-pagi, però effettivament meta inti tkejjel fl-aħħar 3 snin sħaħ, is-saħħa tal-infiq tal-ħaddiem Malti effettivament naqset 64%, 2 out of 3 tal-ħaddiema effettivament in termini reali qed jaqalgħu inqas. Sfidi oħra li semma Adrian Delija huma tibdil fil-klima li qed iġib miegħu migrazzjoni tal-massa, il-pjaga tar-rata għolja ta' early school leavers Malta, il-ħtieġa ta' taħriġ u tagħlim tul il-ħajja. Qal ukoll li jridu nkunu aktar aggressivi biex nindirizzaw l-inugwaljanza bejn is-sessi u d-distinzjonijiet bejn tipi differenti ta' xogħol. Jiena mhux aċċettabbli għalija illi niddistingwu bejn il-ħaddim tal-id u l-ħaddim tal-moħħ, bejn dak illi jagħmel dak li nsejħulhom menial jobs jekk trid, mhuwiex aċċettabbli. Jiena m'għandix diffikultà illi nieqaf kull filgħodu nitkellem ma' kull tip ta' persuna, ikun min ikun jagħmel x'jagħmel u jekk ma napprezzawx l-imħabba u l-enerġija u l-passjoni ta' dak li kun qed jagħmel il-ħidma tiegħu ta' kuljum bid-bissima fuq wiċċu, allura verament inkunu qed nonqsu mill-umanità tagħna u nkunu qed nitilfu r-ruħ soċjali tagħna. Adrian Delija qal li l-futuru dak li nagħmlu aħna u quddiem dan it-tibdil kbir iċ-ċokon tal-pajjiż jaf ikun ta' vantaġġ. Il-konferenza kienet indirizzata wkoll mill-Prim Ministru Joseph Muscat illi min-naħa tiegħu sostna d-differenzi fil-pagi bejn in-nisa u l-ġiel żdiedet minħabba li kien hemm żieda tan-nisa fuq il-postijiet tax-xogħol. Il-konferenza li saret fil-Palazz ta' Verdala kienet indirizzata wkoll mill-President ta' Malta George Vella u l-Ministru responsabbli mill-qasam tax-xogħol Helena Dalli. Matul il-konferenza saru wkoll diskussjonijiet minn panels magħmula minn rappreżentanti ta' unions, min iħaddem, self-employed u aġenziji governattivi.